Fost l-antikitajiet li se jkunu rkantati fir-kant li qed isir fit-tmiem din il-ġimgħa, hemm il-karozza li kienet tal-Peridu minn Kumintov. L-irkantatur magħruf Pierre Grech Pillow se jkun qed itella rkant ta' Diċembru fl-istudju tiegħu f'Ħattart, fejn fost ħafna antikitajiet u pitturi se jkun hemm ukoll għall-irkant il-karozza privata tal-eks Prim Ministru Laburista. Il-karozza ta' tip Mercedes 190D inbniet fl-1962 u l-Perid kien xtraħħa ġdida. Il-karozza kienet tiegħu personali meta l-Partit Laburista kien għadu fl-oppożizzjoni u kienet tiġi misjuqa minnu jew mill-mara tiegħu. Il-karozza ġiet restawrata minn mekkanik mill-imtarfa Kevin Bajjada. Kienet mhix il-kondizzjoni li qiegħda imma kienet kondizzjoni naqrar. Jiena rġajt żarmajta u restaurajta mill-ġdid. Naħseb ħadet li xi 4 snin. Mhux il-ħin kollu fuqha iva għax jien għandi x-xogħol tiegħi imma naqra biex sibt il-parts u biex għamilta kif xtaqta jiena. Kevin Bajjada sar jaf li din kienet il-karozza tal-Perit Mintov snin wara li beda jirrestawra, meta xi ħadd ġibitlu l-attenzjoni li l-eks Prim Ministru kellu waħda bħala. Wara li għamel riċerka, ir-riżulta li kienet propju l-karozza ta' Mintov. Il-karozza se titlaq għal beħ għal prezz ta' 20,000 euro. Dan huwa wieħed mill-bosta proġetti ta' restaw li jagħmel dan il-mekkanik li jispeċjalizza fuq il-karozzi tat-tip Mercedes. Imma parti minn din il-karozza li rkant mifrux fuq jumejn fit-tmiem il-ġimgħa se jinkludu wkoll numru ta' antikitajiet li jmorru lura għas-seklu 17. Dan huwa rkant ta' Diċembru, huwa rkant fejn fih għandna diversi kwadri importanti li jibdew minn seklu 17 jibqgħu sejrin sa seklu 19 u wkoll arti kontemporanja ta' seklu 20. Waħda mill-iktar kwadri li għandna importanti huwa l-kwadru ta' magħmul minn Giacinto de Spinoza fis-seklu 17 kien follower ta' Mattia Preti u kien ukoll esebit fl-exhibition li kienet saret fil-Konkatedral fl-2007 fejn kien hemm ukoll kwadri ta' Caravaggio. Mbagħad għandna wkoll kollezzjoni ta' arti ta' pitturi ta' kwadri tas seklu 18, ukoll amara ta' seklu 18 kemm Maltija kif ukoll Ewropea, għandna kollezzjoni sabiħa ħafna ta' amara Franċiża, fidet u porċellana. Pittura prestiġjuża oħra hija dik ta' Girolamo Gianni tas-seklu 17. Parti mill-irkant hija riservata għall-arti kontemporanja minn artisti Maltin fosthom Envin Cremona, George Fenech, Paolo Carbonaro u Willy Apap. 3 snin ilu f'din l-istess irkant kienet inbijat l-iskrivanija tal-eks Prim Ministru ieħor ta' Malta, George Borch Olivier, għal prezz ta' 25,000 euro. L-irkant se jkun qed isir bejn is-sibt 7 u l-ħadd 8 ta' Diċembru. Il-karozza li kienet tal-Perit Mintov se tkun għall-irkant nhar il-Ħadd.